Il-Kunsill Lokali ta' Ħattart għandu ftehim ta' ġemellaġġ mal-villaġġ ta' Elancourt fi Franza. Dan il-villaġġ u madwar si għal-bot mill-kapitali Franċiża Pariġi. B'dan il-ftehim bejn iż-żewġ naħat huma jaqsmu l-aspetti ta' edukazzjoni, kultura u sport. Kien f'Ottubru tas-sena l-oħra li delegazzjoni minn Elancourt ġiet Malta biex tiffirma l-ftehim u kienu anke involvew lill-ambaxxatriċi Franċiża għal Malta Madame Beatrice Le Frappert-Douellen. F'dak li għandu x'jaqsam ma' kultura, il-Kunsill Lokali ta' Ħattart għandu lil Paul Haber bħala wieħed mill-stakeholders f'dan il-ġemellaġġ. Bl-ambaxxatriċi Franċiża għal Malta xtaqet tesperjenza x'tip ta' kultura wieħed jifhem fil-ftehim bejn Ħattart u Elancourt. Għal dan il-għan iżaret l-Alka Ceramics f'Taqali fejn hemm biċċiet tal-arti taċ-ċeramika kollha fuq xogħol tal-artist Paul Haber. Da xogħol huwa kollu xogħol ta' snin prattikament u ma tistax tgħid kemm seddu fuq ħaġa għaliex ikollok idea u taħdem fuqha. Dawn normalment qegħdin għall-exhibition. Fil-fatt l-aħħar exhibition ta' ħafna minn dal-biċċiet kienu qegħdin għawdex fiċ-Ċittadella u għamlu hemmhekk xi xahar għall-pubbliku. Remigio Bartolo, chairperson tal-ftehim tal-ġemellaġġ bejn Ħattart u Elancourt, qal li qed jagħmlu minn kollox biex itellgħu din il-wirja ta' Paul Haber fl-ambaxxata Maltija f'Pariġi u anke f'Elancourt. Xi ħaġa oħra li qiegħda pipeline ukoll qed nippruvaw li l-exhibition li qed taraw hawnhekk qed nippruvaw għandna taħdiet mal-ambaxxata Maltija f'Pariġi biex intellawha fl-ambaxxata u anki minn hemmhekk nieħduha Elancourt. Preżenti għal din il-wirja kien hemm anke sindku ta' Ħattart, Stefan Cordina.